Għadna l-bot, għatem il-problemi. Kien dan il-istqar il-President tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija Martin Balzan waqt il-programm NetLive fejn spjega illi jittobba iridu illi fiċ-ċentri tas-saħħa ikun hemm aktar tobba. Għana rridu li fil-Health Center ikun hemm iżjed tobba. Biex waħda mill-da huwa li nagħmlu inċentivi biex it-tobba imorru fejn l-iżjed għandna bżonnhom. Volontari. Il-President tal-MAM spjega illi it-27 ta' Jannar se tkun qed issir laqgħa ta' rikonċiljazzjoni bejn il-Gvern u l-Union tat-tobba. Iżda minkejja dan huwa stqar illi s-sitwazzjoni għadha problematika u għaldaqstant jekk il-Gvern ta' qabela mhux ħajkun qed jagħti soluzzjonijiet għal problema li ħakmet iċ-ċentri tas-saħħa, id-direttivi tat-tobba se jkunu qed jitkomplew. Fid-dawl ta' dan huwa stqar illi il-MAM ipprovdaw is-soluzzjonijiet li juħud minnhom jiġu bi prezz bil-Gvern itelni illi ma għandux minn fejn. Aħna tajna soluzzjonijiet, qed tifhimni, xi ħud mis-soluzzjonijiet għandhom kost għal kollox u għandna qed jgħid m'għandux minn fejn. Intant Martin Balzan enfasizza li l-livelli kollha tal-Gvern għandhom jitkellmu mal-Union qabel ma tittieħed deċiżjoni bħalma hija l-outsourcing fih dan id-Dipartiment tal-Emerġenza. Aħjar ikellmuna qabel. Għax jekk ikellmek qabel, jiena dejjem irraġunajt mal-Ministri mal-Gvernijiet. Jekk nismagħha ġewwa, nirrispondi ġewwa. Jekk nismagħha barra, nirrispondi barra. Xejn Riolo għal Net News.